Sal-31 ta' Deċembru, fiċ-Ċentru Interattiv għax-Xjenza l-Esplora, il-Kalkara qed tittella l-inizjattiva Santa STEM Factory. Id-direttur tal-Esplora James Catania saħaq li dan qed isir bilan li tiġi esposta x-xjenza li qed tkun imżewġa ma' numru ta' tradizzjonijiet festivi, partikolarment brabta ma' żmien tal-miliet. Nikkomunikaw b'mod divertenti għat-tfal ix-xjenza ta' matul il-miliet. Ġifieri hawnhekk tistgħu taraw workshops, science shows, dak kollu li nagħmlu, imma kif tistgħu taraw b'ħafna tiżjin nostalġiku, b'ħafna dawl u ħafna attivitajiet apposta għal dawn l-10 ijiem. Ġifieri badna l-affarijiet tradizzjonali Maltin li jsiru fil-miliet u qed nispjegaw ix-xjenza ta' warajhom. Catania kompla jispjega kif dak li qed jittella mhux biss tfal jew studenti ta' età żgħira, iżda hemm numru ta' workshops li huma mmirati li jsiru bejn il-ġenituri u tfal. Waqt li konna induru l-post, stajna ninutaw ukoll li apparti l-workshops organizzati apposta hemm numru ta' makkinari li jħeġġu l-tfal jesploraw huma nfushom.